Illum kellna attività verament sabiħa ġewwa ir-residenza ta' San Vincenz de Pauli ġewwa Ħalluqa fejn għamilna attività lil koppji illi għadhom jgħixu flimkien ġo din ir-residenza. Kienet attività veru ħelwa fejn rajna l-imħabba illi minkejja li għadda żmien magħhom fl-età tal-fuq iktar minn 80 sena, ħafna minnhom 90 sena, għad hemm l-imħabba tidwi u tinħass fost il-koppji tagħna. Illum bħal kumplament tad-dinja ġo San Vincenz qed niċċelebraw ukoll il-festa ta' San Valentino. Iċċelebranija billi bdejna b'qudiesa għal koppji u anke kellna riċeviment. Koppji kellna dawk il-koppji li jgħixu hawn flimkien fil-units tal-koppji, però wkoll kellna koppji li b'xi mod ir-raġel jew il-mara jinsab magħna ħabba saħħtu filwaqt li n-naħa l-oħra tkun għadha tgħix id-dar tagħha. Kienet esperjenza sabiħa immens, għalina dawn huma role models meta naraw li wara tant snin ta' żwieġ għad hemm dik l-imħabba li għadha daqshekk qawwija u għadha daqshekk ħajja, tara fit-tbissima tagħhom, tara xin ħadu dik it-tannieqa minn xulxin, huma għalina aħna nitalmu minn dawn l-esperjenzi wkoll waqt li huma jkunu qegħdin jgħixu magħna ġewwa San Vincenz. Jiena jisimni Lonzo u l-mara jisimha Manuela, jien meqrendu l-mara minn Birkirkara, Abdilla, għanalqu 37 sena miż-żewġin, konna qtajna fit-tiġ toħti, 39 sena ilu, issa jieda tgħix ilha tgħixhaw sena u 3 xhur, jien ngħix waħd id-dar. Jien qiegħda qalbi ħafna ma ngirgirx mill-istaff. Dak nista' ngħid. Jaqduna minn kollox, m'għandna bżonn xejn iżjed. Jiena għandi 88 years, nala 89 b'Ġunju 23rd. U aħna konna fis-sajf nintaqgħu insomma ta' tfal li konna nomu x'imkien, kombinazzjoni kienet tinżluha jom għax kienet weġġet u kienu joħduha hija. L-istorja tiegħi li s-sajf hawn il-veliġġatura ġabitna il-qudiem il-bambin ressaqna għaż-żwieġ. U illum il-ġurnata nirringrazzjah għas-silib li nomor u kien jaf illum nirrealizza li jiena qed ngħixha xi ħaġa, għexta xi ħaġa. Nista' ngħid għexta liha għax nafa bħala tifla, nafa bħala xebba, il-qudiem iżżewwiġna u għaddejna 64 sena miż-żewġi għandna 4 tfal. Ma nistax ma ħoss San Vincenz ngħixu flimkien. L-ewwel ħaġa San Vincenz jien ma nafux hekk. Nafu words kbar. And I was looking forward for these days. Tifhem, jiena John Emmanuel Grek, għax hija jiena t-siju ta' Karen Grek, ġifiri ħija kien Props Grek, Props Edwin Grek, l-lum il-ġurnata għandu 94 sena, qiegħed ġo home, qiegħed Għawdex.